Inselmilkom sinjuri nilqakom għal programm ieħor ta' Malti Kulturali, programm fejn kunu niddiskutu ta' kull ġimgħa suġġetti differenti ma' mistednin li jkollna magħna fl-istudio u ma llum għandna lil Prof David Mifsud, grazzi tal qatt l-istedina. Illum ħankunu nitkellmu fuq il-bajtar tax-xewk. X'inhu l-oriġini tal-bajtar tax-xewk? Mela, il-bajtar tax-xewk prattikament oriġina prattikament daħal l-Ewropa ma' Kristoforu Kolumbu meta dana skopra l-Amerika fl-1492 tajjeb u propju ġi mill-Amerika ġifieri da ma kienx jeżisti fl-Ewropa mkien u ġifieri ilu fl-Ewropa iktar minn 500 sena minn hemmhekk oriġina. Kif adatta għall-klima lokali u kif kien daħal Malta u sar ġifieri parti? Kif daħal Malta ma nafux, però f'postijiet fis-South America fejn propju din il-pjanta indiġena hemmhekk qed tifhimni għandha sabet il-klima tajba ħafna fil-Gżejjer Maltin, ideali ħafna, simili ħafna għal ta' fejn kienet hemmhekk ġewwa l-Amerika u minħabba li sabet dil-klima li adattat ruħha għalija, allura din bdiet tikber u tifflorixxi fil-Gżejjer Maltin. Bħal ħafna affarijiet oħra, si annimali u pjanti li daw jidħlu, ngħidulhom aljeni, daw li jidħlu minn barra minn Malta u jaddattaw ruħhom għall-klima u għall-veġitazzjoni Maltija. Ġifieri once li tadatta ruħek, ovvjament imma fil-każ tal-bajtar tax-xewk da tant ilu iktar minn 500 sena li kważi sar parti mill-pajżaġġ Malti. Qed tifhimni? Mentri affarijiet oħra naraw kif nagħmlu biex neliminawhom, mhux kompletament imma almenu nippruvaw nżommuhom milli ma jkomplux jikatru u jagħmlu ħsara fl-ambjent. Eżatt. Kemm jeżistu speċi differenti ta' bajtar tax-xewk u kif niftakar jiena li xi 25 sena ilu kienet saret propju teżi fuq hekk, jidhirli minn Karmenu Briffa kien jaħdem l-ammiri u instabu jekk minn is-sejjer żbaljat xi 25 varjetà differenti ta' bajtar tax-xewk. Ovvjament mhux kollu jista' jittikel mill-bniedem, hemm uħud minnu li jagħmel frotta żgħira u l-iktar li jikluh il-lasafar u affarijiet hekk. Kif ikunu distinti minn xulxin? Kif eżempju minn dal-bajtar? Hemm ħafna metodi ta' kif jistgħu jiġifieri il-pala tal-bajtar kemm tkun kbira, in-numru ta' xewk, il-frotta. Hemm ħafna differenzi morfoloġiċi li mill-ewwel taraf illi huma daw differenti minn xulxin. Ħan waqfek sekonda ħansegwu l-feature u nkomplu d-diskussjoni tagħna wara l-feature. Paw magħna. X'kienet ir-raġuni għaliex il-bidwi kien iħawwal il-bajtar tax-xewk viċin l-għalqa tiegħu? Banke biex kien jelqad bejjem jew taħat ieħor jew jidħlu jaħdulu l-affarijiet hemm mill-għalqa wkoll naħseb jiena. Illum il-ġurnata għadu rilevanti li tkabbar il-bajtar tax-xewk biex tipproteġi l-għalqa tiegħek u jekk le x'tuża minn flokha? Nibgħu kollox dak l-affarijiet kienu jagħmluhom mis-sena ilu ma kienx l-affarijiet li jagħmluhom. Bħala aħna moderni issa kulħadd bil-kameras. Ħafna affarijiet joqsu minn dawn l-affarijiet. Kif tkun taf meta bajtra tkun lesta biex tinqala mill-pala u tkun lesta biex tittikel? Meta tkun isma' ma għal-ħabta ta' Santa Marija u s-saqbat taqta' u għed bajtar u kċur si tikka naqta qabel naqmat jennajta għalija. Għalija l-isfar, l-iktar li fija ħtoma ħelwe u tajba. L-isfar. L-aħmar sabiħa tajja, l-aħmar meċ. Anki l-aħmar biex iż-żejjan u ġġar sabiħ wes, l-aħmar biex jena għizan għaxar li jena biex nqasmu għal-ħbib u li jena nqassam jen. Il-bajtar tax-xewk
mhux biss tipproteġi l-għelieqi, imma wkoll toffri frott delizzjuż. Issa nitkellmu mal-mistieden tagħna fl-istudios tagħna. Qegħdin nissegwu Malti Kulturali u bħalissa qegħdin niddiskutu il-bajtar tax-xewk. Qabel ma morna l-feature, konna niddiskutu speċi differenti ta' bajtar tax-xewk u kif jistgħu jiġu distinti minn xulxin. X'inhuma dawk il-benefiċċji li wieħed jista' jikseb mill-bajtar tax-xewk? Għas-saħħa, benefiċċji għas-saħħa. Mela, l-ewwel nett il-bajtra bħala frotta hija tajba u tittikel eċċetera, aħlija lina naħseb illi hemm ħafna iktar x'nistgħu nagħmlu biha. Tajjeb għax ħafna drabi inħalluh fis-siġra u laqqas biss naqtgħu mentri pajjiżi oħra fil-Mediterran jaraw kif jagħmlu minn kollox biex dana ibijaw eċċetera. Però waħda mill-benefiċċji tal-bajtar tax-xewk hija li pereżempju hawn kumpanija lokali Malta fejn mill-qoxra tal-bajtra tal-frotta joħorġu tip ta' estratt, an extract bl-Ingliż ngħidulu, li dan l-extract sibna minn ħafna studji li saru, sibna li dan l-extract met inti iżidu mal-ikel ta' pereżempju ta' tiġiġ tal-annimali, dawn ittihom ċertu saħħa fl-immune system tagħhom. Pereżempju, t-tiġiġ ibatu ħafna minn ħsara li jkollhom f'saqajhom għax ikunu qegħdin fuq il-gaġġa, qed tifhimni, u ħafna drabi tispiċċa dawn ittihom l-antibiotiċi. Illum il-ġurnati jeżistu farms barra minn Malta, farms kbar, dawk nitkellmu fuq farms ta' eluf u eluf ta' tiġiġ, ġifieri, fejn mal-ikel tagħhom iżidulhom dan l-estratt li ġibna mill-bajtar tax-xewka u Malta, u dawn laqqas m'għandhom l-ebda forma m'għandhom l-ebda ħsara f'saqajhom, allura ma jtuhomx antibiotiċi u allura l-laħam tagħhom il-bajt tagħhom m'għandux residwi ta' dawn l-antibiotiċi u allura jkunu jistgħu jinbjaw with a premium price. Ġifieri llum il-ġurnata qed isir ħafna riċerka fuq dawn l-estratti mill-bajtar tax-xewk għaliex nafu illi għandhom health benefits tajbin ħafna. Ġifieri jgħin ħafna l-kura wkoll għall-annimali. Yes, eżatt. Xi prodotti jsiru mill-bajtar, x'prodotti oħra li jsiru? Mela, prodotti oħra mill-bajtar, fimni, l-iktar il-bajtra tax-xewk l-iktar li tipprova tinbih hija bħala frotta. Tifhimni u jeżistu ħafna varjetajiet, il-bdiewa wkoll għandhom ċertu metodi biex jippruvaw da jaħalluh fit-tul, fis-siġra biex inti mbagħad meta biex ngħidlek fl-aqwa tiegħu meta jispiċċa jkun għad fadal ċertu varjetajiet li inti tista' tbieħhom fl-aħħar tas-season bi prezz iktar tajjeb. Eżatt, bħalma jiġri fiċ-ċitru taw bħalma jiġri f'ħafna prodotti oħrajn agrikoli. Ġifieri dik hija waħda mill-main shows tal-bajtar tax-xewk. Għaliex iż-żejt tal-bajtar huwa popolari wkoll fil-kura tal-ġilda? Ifhimni, joħroġ tip ta' żejt mill-bajtar illi għadda qegħdin nagħmlu esperimenti bih. Tajjeb, ġifieri mhijiex daqshekk abjad fuq l-iswed da żejt illi huwa bil-fors neċessarjament tajjeb għall-ġilda, imma qegħdin nagħmlu ħafna esperimenti b'dan it-tip ta' estratt biex naraw x'l-aħjar u kif l-aħjar nagħmlu għall-użu biex ngħidlek tagħna l-bnedmin. Hemm xi parti mill-bajtar li hija wkoll forsi velenuża u ma tkunx tajba biex tittiekel? Not that I know of, qed tifhimni ma jidhirlix, però ovvjament inti qatt mu ħadd jiekol dak il-waraq li jkun xieref eċċetera. Inti dejjem ħadd tmur għall-waraq li huwa tari, għall-frott li huwa tajjeb, tinsiex li anke il-bajtar tax-xewk fih innifsu, il-frotta jista' jkun fiha anke insetti, eċċetera, ġifieri hemm dik li jgħidula d-dubbina tal-frott. Qed tifhimni li tkun qed hemmhekk tgħawwar ġol bajtra. Ġifieri inti meta kemm jista' jkun inti ħadd tipprova tevita dawn l-affarijiet tajjeb. Par kif semmejna qabel il-bajtar tax-xewk ġie Malta, ġifieri mhix frotta lokali. Le, mhijiex, imma tanti ilha hawnhekk, ġifieri dan issa il-bajtar tax-xewk ilu hawn Malta iktar minn 500 sena, iktar minn 530 sena, tajjeb, u sar parti mill-pajżaġġ Malti. Ġifieri kważi fil-verità huwa pjanta aljena. Tajjeb, però tanti ilu hawn illi fix-xjenza ntuħ terminoloġija li kważi jisma' dan tanti ilu hawn illi
La, iksar parti mill-pajzaġġ Malti. Kif minn sena l-oħra il-bajtar jibqa' jiġi mfittex għal biex jinxtara u jittiekel? Għax hija xi ħaġa tajba ħafna. Tifhimni ġifieri bħala frotta infittxija ħafna fis-sajf qed tifhimni kulħadd tifittixa u apparti minn hekk jien anke mort għand nies fejn jagħmlu ġamm mill-bajtar tax-xewk min ineħħulu ż-żerrija u dan il-ġamm mbagħad jamalgamaw ma' t-tuffiħ ta' Malta, t-tuffiħ ta' Belludja, u jiġi ġam dan li jiena meta doqtu ġifieri bqajt immeraviljat, ġifieri huwa ġamm immensament tajjeb, ġifieri hemm ħafna affarijiet x'tista' tagħmel bil-bajtar tax-xewk, mhux ġast tmur taqta' il-bajtra meta ssir u tikola, hemm ħafna affarijiet oħra li wieħed jista' jagħmel. Dawn l-estratti li semmejna, dat tip ta' ġammijiet, ġifieri hemm ħafna x'wieħed jista' jagħmel. Tivvinta trid. Grazzi ħafna tal-li kont magħna u grazzi lilkom tal-li segwejtu programm ieħor ta' Malti Kulturali inaqdu magħna l-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor. Grazzi. Thank you.